Inselmulkom għal programm ieħor ta' Ekodjar. Jekk ma rajtux il-programm tal-ġimgħa l-oħra, Ekodjar din id-darba nbidel ftit. Għaliex flok qegħdin noħorġu bil-mistoqsijiet aħna, tistgħu toħorġu bihom intom. Kull ma tridu tagħmlu tidħlu fuq www.ekodjar.com jew inkella titlu fuq il-Facebook page tagħna fejn hemmhekk tistgħu tistaqsuna il-mistoqsijiet u aħna nkunu qed iweġbuhom. Kemm għaddhom tajtet? Ġejna qudiem il-planning. Nisperaw ma jaħsbux li għamilhom xi sentence strike jew xi ħaġa. Lex, jaħsbu hekk jaħasra. Il-Planning Authority din id-darba ħajkunu parti integrali mill-programma li se jirrispondu eżatt ħafna mill-affarijiet li għandhom, l-opportunitajiet li għandhom għan-nies. X'inbidel ukoll. X'inbidel ukoll mill-liġi għall-oħra. Insomma, ħadna feedback tajjeb wara l-ewwel programm, ġifieri qegħdin kuntenti ħafna. Però jiena taf x'ngħidilkom hekk xtaqt naqsam magħkom li jaffaxxinani l-Malti. Naffaxxinak jiena, Le mhux il-Malti bħala ent ġovni, imma il-Malti bħala lingwa. Fil-verità iktar għandek il-look ta' Tork, ħaseb jien. Iva, però ma fil-verità naqa' diffiċli għal Ekodjar biex titkellem kollox bil-Malti, tant kemm hemm kliem diffiċli hekk. Forsi wasal iż-żmien li nibdew nivvintaw il-kliem aħna. Konna kelma bil-Malti. Eżempju, ejja. Tuni kelma flok membrane, x'ħatuża, Membrane. Ma nafx. Membrane bil-Malti. Forsi, tħalleb il-bejt. Tħalleb il-bejt, proset. U tafu mi fejn ġejja l-kelma tħalleb? Le. Naf, xi ħalib. Mhux il-bot, għax da ilhom iħallbu l-bjut miż-żmien tal-qedem, taf kif? Issa. Ovvjament ma kellhomx it-teknoloġija u l-affarijiet tal-lum il-ġurnata, allura kienu jużaw affarijiet li kienu jaħsbu li jagħmlu sens u ma kienux il-bot, ta' inti mġiler għajtu xi pjanti jew ġeġer meta tihom xi daqqa jew taqsam ġietu kien beħi reġlek jisu likwidu. Jħellek mal-flokk iġġen. Minnhom issa koll minnhom abjad. Issa, dan meta kienu jagħmlu it-taħlita kienet tiġi bajdanija meta li kienu jħallbu biha. Allura ovvjament abjad bħal ħalib u użaw il-kelma tħalleb. Għax ħalib ġej? Mill-baqra. Mill-baqra. U inti teħleb il-baqra. Allura tħelleb, tifhem? Għaskan tiġini f'moħħi għal-baqra tgħid, però l-mistoqsija l-waħda l-għandna għandha propjament x'taqsam mal-bejt. Għaliex kitbilna xi ħadd u għalimna isma' jien ta' kull sena immur inħalleb il-bejt. Pero għan nara kedda u tu xorta jidħollu l-ilma u jara l-marki tal-umdità. Issa kien hemm nies li suġġerewlu illi jmur għal membrane. Imma x'inhu dal-membrane huwa effettiv? U sinjuri, jiena u dan, għax issa xi ħaġa li tissir fil-oli dan u titħammeġ għaliha. Tux tinkwieta, għalhekk kedha kwieta jien. Tana. Morru. Antwan, tajtni kedda, tlajna fuq wieħed mill-bjut il-kbar naħseb li għandna Malta biex nistaqsik propjament x'inhu dal-imbirek ta' membrane. Il-membrane huwa materjal li ġi żviluppat mill-bniedem flimkien man-natura biex iwaqfinna l-problemi tax-xita. Għaliex qed ngħidlek il-bniedem min-natura għaliex l-applikazzjoni li qiegħda ssir warajna mhija xejn ħlief ir-resin. Ir-resin oriġinarjament jiġi mis-siġar, illum ovvja fuq livell molekolari u artifiċjali l-bniedem interveni u għamel protezzjoni bih. Din il-protezzjoni li tiġi applikata b'ċertu anke faċilità ta' roller poġġina f'sitwazzjoni fejn tipproteġi d-djar tagħna sija mill-ilma u llum il-ġurnata wkoll anke mix-xemx. Sewa. U fih xi kedda kbira, ma biex tagħmlu u kulħadd jista' jagħmlu u tkun professjonali. L-kedda kbira ma fihx. Jiena dejjem ngħid jekk bniedem jieħu parir minn bniedem professjonali m'għandux problemi biex jiżbalja. Barra minn hekk illum hemm żewġ metodi ta' kif wieħed jagħmel il-membrane. Jew bil-xibka tal-fiberglass li tkun sandwiched bej layer u ieħor tal-membrane. Jew inkella biex niffaċilitaw għal dawk li jħobbu id-do it yourself, id-DIY, illum il-xibka qiegħda tkun lesta mħalta ġol barmil. Tkun imqatta biċċiet. Ġifieri tkun parti mit-taħlita. Eżatt, tkun parti mit-taħlita. Il-fiber tkun forma ta' microfibers, jiġifieri imqatta biex nagħtu idea aħjar
f'daqs ta' 2 mm, 3 mm li aħna ġollanda ma narawix tkun hemmhekk. Allura meta bniedem qed japplika faċilment bħal met naraw fuq il-background tagħna, ikun ukoll qed jagħmel ix-xibka. Dina ovvja hija it-teknoloġija li dejjem timxi l-qudiem biex niffaċilitaw ix-xogħol. U kemm idum iservi tal-membrane bewwet u ieħor? Domanda tajba ħafna. Is-servi skont kemm aħna napplikaw u kemm aħna napplikaw tajjeb. Sfortunatament hawn Malta nħobbu niddiskutu bid-diskors għati passata u għati tnej. Fir-realtà hemmhekk qed inkunu ħafna approssimattivi. Aħna rridu nitkellmu biktar ħanejdu konkretezza. Allura flok ngħidu applikazzjoni ta' passata u tnej, illum il-ġurnata se nitkellmu kilo jew 2 kilos kull metru kwadru. Jekk inti tapplika skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-kumpanija jew l-kumpaniji li jipproduċu dan il-materjali, hemmhekk qed naraw illum il-ġurnata protezzjoni ta' 10 snin u anki iktar b'faċilità ta' tiswija u maintenance. Issa tuħux għalik, maħna nħobbu nipruvawhom l-affarijiet. Fair enough. Fil-fatt għandi kaxxaw. U biex naraw dil-ħaġa li, mux ħaġa, insomma, dal-fatt illi suppost li l-ma jaddix, ħan iprofaw fuq dil-kaxxa u ħan it-tessjaw għaftit. Tajjeb għalik? Mela bil-qalb kollha m'għandux problema. Mela, għaxjena kifettilkom ma nemminx daw l-affarijiet li jkunu eżatt. Allora miegħi hawnhekk nexxili niddobba patallot ta' żeba ma di darba mimli bilma. Tajjeb? Antwan? Ġejt. Għandi bar misħieħ ilma. U jien għandi l-kaxxa. Sewa. Kaxxa tal-kartun. Kartun. Kartun. Kartun bl-ilma. U daqsxejn antiki la tara din. Terġa'. Niġi mhux xi ħaġa ġdida. Inti taf li dirrit nipruva fuq rasi. Serraħ rasek. Good. Serraħ rasek. Li se nagħmlu li għamilna huwa hekk. Żbajnija bil-membrane. Għalxem wieħed abjad u Għallejnija wieħed tinxef. Hemm wieħed abjad u wieħed gris għal żewġ raġunijiet. Il-gris għandu il-fibers ġo fih. Dak li tkellimna l-ewwel fuq. Tkellimna ġo fih l-ewwel. L-ieħor huwa resin waħdu. Però l-abjad għandu wkoll il-proprjetajiet li jwaffqu anki sħana tax-xemx. Għaw min jgħidlek irridu gris għax il-bejt jużax, għaw min jgħidlek jien ma tantx nużaħ irridu abjad biex jaqtal il-kesħa u sħana. Però l-ideali għal Malta kieku l-abjad. Dejjem huwa l-abjad għall-klima ta' Malta għaliex il-benefiċċji huma ħafna iktar mill-kapriċċi ħanejdilhom hekk. Jiena d-dar tiegħi abjad għamiltu għaliex jiena l-bejt ma tantx nużaħ iwaqqaf lil kesħa u sħana flimkien mal-ilma allura qed nieħu benefiċċju kuljum. Nippruvaw? Ejja. Ħana millilek mal-art. Ħanżomlok il-mike. Tfalla tikkiktar tħabbirx rasek. Ja, żguru, jien għamla fuq rasi, mhux int. Bizzejetek. Issa. Jekk dal-famuż membrane ħajżom, suppost illi jien safe, le? Safe, tħabbirx rasek. Mela. Sinjuri, kif qed taraw, u ħanagħmel it-test tal-aħħar. Għadda mit-test. Imma fuq rasek ma niżilx. Proset, mela, biex nkunu rispondejna l-dissenjura li kitbitinna. Il-membrane huwa importanti, iżom l-ilma ta' veru kif qed taraw mill-kaxxa tiegħi u barra minn hekk kif qedtilna wkoll iżom mid-bot isħana. Jiena minn hawn ħammu nirrispondi domanda oħra. Diħanti jelek, ha? Grazzi, lejta qalbek.